Il-raġel tiegħi Paul huwa pazjent tal-kanser. Is-sitwazzjoni tagħna bdiet madwar 9 snin ilu. L-ewwel kanser ġie trattata u Malta, kellna 5 snin ta' follow-up. Waqt il-follow-up konna tlabnihom biex isir MRI u scan. Imma il-professuri kienu qalulna m'hemmx għalfejnx jidher kollox clear. Aħna għadna fuq li qalulna, għadda il-perjodu tal-follow-up u beda jħoss affarijiet strambi. Saru xi operations, saru xi biopsies u qalulna li kollox clear, ħareġ kollox clear. Ma għaddewx ftit ġimgħata għaddew, beda jħoss qisu bħal darsa tiela, infatti anki fħalqu kienet tidher qisha bħal massa bajda. Marrant id-dentist, id-dentist issuġġerixxa li ssir scan, saret scan l-għada privat u tawna l-aħbar li għandu kanser mifrux ġo rasu. Kien ta' tip rari, kien enormi għax tkebbiblu ma' nerf tajnu, daħallu f'widneh, provajna biex nerġgħu nibdew il-kura. Imma u Malta bdew jinbidlu l-verżjonijiet kull meta mmur għandi l-professur. U fl-aħħar qalli da jista' jagħmel bil-radioterapi li ħantih. Jiena x'in ġejt f'di s-sitwazzjoni ddeċidejt li nitla' barra minn Malta l-second opinion. Konna morna minn Butna l-Ingilterra, tlaqna minnu mal-għada. Il-professur li morna għandu l-Ingilterra kien ma qabelx li jittieħed il-kimoterapi, għax il-kimoterapi ma taħdimx fuq dan it-tip ta' kanser. U suġġerixxa li jsiru raġġi iżjed ċentrati biex jisalvalu d-dawl ta' għajnejh. Bdejna il-Community Chest Fund għenitna u anki Buttinu u il-kanser nexxilhom jixrinkjawh, imma ma setgħux ineħħuh. Deċidejt inbiddel il-professuri, sibna għajnuna minnhom il-professuri li morna magħhom. Li ġara mbagħad għamilna żmien stabbli u fi frar tas-sena l-oħra indunajna minn scan li reġa' beda jikber il-kanser. Ikkuntattjajna l-Ingilterra u l-Ingilterra għandna ma baqgħux jisir. Mbagħad sibt il-Ġermanja għalilna ħa nipprova nikkuraħ. Għamillu treatments u sa' Ottubru tas-sena l-oħra ġi ddikjarat clear it-tumor neħjulu kollu ta' rasu. U għadu jara minn għajnejh it-tnejn sal-lum dik importanti ngħidha. Mbagħad kellna follow-up f'Jannar ta' din is-sena. Tlajna f'Jannar u għamilna body scan biex speċi law clear ta' rasu niċċekkjaw il-body. U minn hemm sibna li għandu fil-fwiet. Bdejna treatment l-għada stess. Min Jannar sal-lum tlajna darba fix-xahar bejn 4-5 ġimgħat in between minn Butna il-Ġermanja. Issa l-affarijiet bil-mod mexjin, imma mexjin. Irridu mal-5,000 fix-xahar bħala treatment. Apparti minn hekk ġieli jkun hemm żewġ treatments li jiġuna 14,000. Huma flus enormi. Is-savings li kellna kollha ħriġnihom. Spiċċajna nisselfu man tal-familja. Għenuna wkoll fejn kien jaħdemu, X Group, għax kieku qassajna nkomplu sa issa. Nixtieq li forsi niġbru xi għajnuna għax fis-sitwazzjoni li qegħdin jibsa' biex inkomplu. Issa wasalna fistat li savings ma baqax. Man tal-familja ma nistax nsellef iktar. Nixtieq li forsi nġabar xi tip ta' għajnuna biex nkunu nistgħu nkomplu trattament tiegħu. Forsi xi darba ngħidu wasalna. Ma nafx kemm il-darba baqa' nitilgħu. Ma nafx kemm il-ispiża li baqa' għandna ninfqu. Għalhekk qed nagħmlu dan l-appell u qed jidher il-numru tal-kont. Mal-BOV biex forsi min jista' jgħin ftit.